Naturalment aħna bħala KSU ninstabu frustrati u disappuntati ħafna din id-deċiżjoni tal-Gvern illi naqqas il-budget tal-Università. L-Università matul dawn l-aħħar snin diġà kellha nuqqas ta' fondi fej servit bħala ostaklu għal ċerti inizjattivi li kemm il-KSU xtaq jippromovi manka l-Università, għalkemm aħna ninstabu grati li għall-inqas is-servizzi essenzjali u l-pagi tal-istaff universitarji ħajibqgħu mhumiex ħajġu affettwati minn dan it-tnaqqis. Il-mistoqsija tagħna hi daw il-kazz fejn jifqu huma se jifqu din ħadd tkun kwistjoni ta' kull sena. Il-President tal-Kunsill Studenti Universitarji Alexandra Galjonet kelmet ma' Net News wara li ġie żvelat li l-Università se tkun qed tara tnaqqis ta' 1.1 miljun euro mill-baġit tagħha għas-sena li ġejja. Galjon elmentata l-fatt li l-11,300 student universitarju se jbati minn servizz ta' kwalità inferjuri minħabba dan it-tnaqqis fil-fondi min-naħa tal-Gvern. Hija ġusta li l-istudenti universitarji għandhom il-ħajja akademika tagħhom affettwati ħabba minn din in-nuqqas ta' standard u ta' kwalità illi ħadd tiġri minħabba dan it-tnaqqis. Il-President tal-KSU qalet li fil-waqt li ntqal li mhux se jkun hemm tnaqqis f'ċertu setturi, sa issa ma kienx hemm assigurazzjoni li mhux se jonqsu l-fondi għar-riċerka. Għalina hija kontradizzjoni enormi, speċjalment meta konsidra l-fatt li l-Gvern stess wiegħed illi il-budget għar-riċerka ħajjiżdied. Inti meta tħares lejn Malta u tikkumpara ma' ħafna pajjiżi barranin, speċifikament pajjiżi Ewropej, Malta ranks very low when it comes to research, ġifieri ma nistax aħna bħala KSU ma nistgħux nifhmu kif tista' tnaqqas il-budget fiċ-ċentru u fil-ħabb u fil-istituzzjoni primarja fejn issir dik ir-riċerka. Mhumiex l-istudenti biss li huma mħassba dwar il-possibilità li tkun propju r-riċerka li tlaqqat l-aktar daqqa ta' dan it-tqaċċid fil-budget, kif spjegalna l-professur Carmel Borġ. Riċerka kif taf inti l-investiment fiha indiġenu lokali mhuwiex b'saħħtu u allura hemm il-possibilità kbira li anke hemmhekk ikun hemm impatt negattiv. Università mingħajr riċerka ovvjament hija università li mhix daqshekk prestiġjuża. Qabel din id-deċiżjoni l-KSU tenna l-Università ta' Malta diġà kellha diversi problemi finanzjarji u dan se jkompli jxekkel aktar billi ma jsirux servizzi essenzjali bħal librerija li topera 24 sija kuljum, kwestjoni li l-KSU ilu jinsisti dwarha.